Dawn huma Marija u Giorgia, aħwa mir-Rabat Għawdex illi llum jgħoddu 80 sena u 76 sena. Marija u Giorgia ilhom snin twal jaħdmu fil-ħanut ta' missierhom il-Coney Island Bar, ħanut popolari għatte fit-tazza tal-ħġieġ li jinsab fil-qalba tar-Rabat Għawdex. Il-Coney Island Bar huwa magħruf ukoll għal pastizzi li jaqsmulek qalbek bir-riħa tagħhom sa minn sbieħ il-jum. Fil-fatt tista' tgħid li mad-9 ta' filgħodu il-pastizzi ikunu diġà spiċċaw. Dan il-ħanut tat-tek infetħu missierhom Joseph Debrincat madwar 92 sena ilu. Iżda issa wara snin twal ta' ħidma u memorji, dan il-ħanut se jkollu jagħlaq il-bibien tiegħu darba għal dejjem. Missieri kien ġej mill-Amerika, kien għadu ġuvni u kera dal-ħanut fil-1931. U minn dak iż-żmien baqa' sal-lum għandna sal-aħħar tas-sena. Għax is-sejt rid jgħallimna l-kera, ġifieri skont il-liġi ma taħx tortu x'hekk raġun, allura mbagħad ikelna aħna maħniex wertin biex inħallsu dak is-somma kull sena u tiżdied. Meta tkellmu magħna Marija u Giorgia għalulna li qatt ma bassru li din il-ġurnata se tasal. Fil-fatt huma ħasbu li kif twildu hemm u għexu ħajjithom kollha f'dan il-ħanut kienu se jibqgħu fih sal-mewt. Iżda l-pjan inbidel għal kollox hekk kif il-kera qolit tant li m'għadix tagħmel sens li jibqgħu għaddejjin b'dan in-negozju li llum il-ġurnata sar irendi ħafna inqas minn dari. U l-sejt laqqas ta' teħtor ta' taħraġun mhuwiex illum il-ħajja mhux bħal qabel, vera meta kera missieri dari il-flus kienu jiswew iżjed mill-lum, imma llum il-ħajja mhux bħal dari. Mal-ftuħ tal-bar fl-1931, missierhom kien iħallas madwar 6 liri Maltin biss fis-sena għal-kera tal-imsemmi ħanut. Iżda issa l-kera tantoliet li preferew jalqu bil-kwiet u ma jitlux fi proċeduri legali. Dispjaċina daqsxejn imma insomma ħerġin bil-barka tal-mulej m'hemm ġlied la ġifieri ħerġin mis-sejt biħbieb mhux ġifieri biġlied jew hekk. Marija u Giorgia spjegawna li qabel infetaħ il-Coney Island Bar dan il-post kien iservi bħala ċinema ta' silent movies. Eventwalment missierhom Joseph ħal-bar fideħ u kien iservi aktar minn sempliċiment tazza te. Fil-fatt il-bar kien ikun miftuħ minn kmieni filgħodu sa tard bil-lejl, speċjalment fil-festi fejn bil-kemm kien jirnexxielek tirfes mill-bib il-ġewwa hekk kif kien ikun imballat blawċin u turisti li kienu joħonqu t-toroq prinċipali tal-Belt Victoria. Dan apparti li fil-karnival, missierhom kien iqabbad numru ta' mużiċisti lokali sabiex it-3 ijiem tal-karnival iqattaw jallegraw lil klijenti bid-daqq, kant u sfin. Hawnhekk kien ikun hawn ħajja aħjar minn tal-lum. Hawnhekk kien ikun hawn il-monti hawnhekk fejn Savina u kulħadd fil-karnival. Dawn il-gwinat kollha u. Fil-karnival kien ikonna d-danza hawnhekk. Missieri kien jurna jisfnu għaw. Fil-karnival eħja. U festi ta' Santa Maria dejjem mimlijej. Iżdissa, aktar minn 90 sena wara malli wieħed jidħol fil-ħanut jista' jilmaħ biss ftit fliexken tal-whisky. Imdendlin rashom l-isfel wara l-bank nofshom vojta. Lesti biex iservu l-aħħar 4 klijenti ta' dan il-bar illi fl-aħħar jiem għala kompletament. Marija u Giorgia spjegawna li dan il-ħanut kien jibqa' miftuħ ġurnata sħiħa u kienet mexxih ommhom fil-waqt li huma kienu jerħula lejn il-ħanut fil-break tal-iskola sabiex jieklu l-kolazzjon mal-familja. Meta dan l-istazzjon staqsa dwar xi memorja partikolari li se tibqa' mnaqxa f'qalbhom, l-aħwa Debrincat stqarrew li l-memorji ta' tfulithom huma kollha eżies għalihom. Ma li jisbaħ niġulaw. Nagħmlu l-kafe u l-te, nurdnaw il-pastizzi, hekk ngħaddu għal-ġurnata u nsajjaraw. Dar kemm immur nikol biss. L-aħwa Marija u Giorgia ħadu f'idejhom il-bar flimkien magħhom il-kbir fis-sittinijiet.
madwar 60 sena ilu u ma' żmien bdew jalqu f'nofsinhar. U ma kienu jsajru l-ikla ta' nofsinhar fil-ħanut stess fuq il-fulklar fil-kamra ta' wara li jiklu fl-imkien bħala familja jerħula lejn djarhom. U xi kemm taħsbu li kontu taraw nies kuljum hawnhekk? Maltejn tal-biża. Għadin Thursday. Biex issa ta' ġana issa sal-ofsenar nalqu. Il-Coney Island Bar baqa' sal-aħħar b'karattru uniku għalkemm għadda minn bidliet verament minimi ma' żmien. B'dispjaċir kbir l-aħwa Marija u Ġorġa ammettew magħna li qatt ma setgħu jaffordjaw li jħallsu l-kera riveduta u żidiet annwali u għalhekk għażlu li jgħalqu l-ħanut bil-kwiet u jirtiraw fil-waqt li jħallu l-futur tagħhom f'idejn Alla.